Żewġ irġieli tresqu l-qorti miex li jabqa' żied ta' serq ġew illiberati minn kull akkuża wara li l-qorti sabet li ġew investigati mill-pulizija mingħajr ma nagħtaw widrit li jkollhom l-avukat preżenti waqt l-interrogazzjoni. Id-diviża tagħhom kienet immexxija mill-avukat u d-deputat nazzjonalista Karl Mifsud Bonnici, li meta kien Ministru għall-Ġustizzja u l-Intern ħadem biex dan id-dritt ma jidħolx fis-sistema legali ta' pajjiżna. Il-kass seħħ 15-il sena ilu meta ż-żewġ irġiel ġew mixlija li serqu karozza tal-għamla BMW. Iż-żewġ irġiel, Daniel Lanzon u Joseph Zaffarese, kienu nstabu ħatja mill-ewwel qorti wara li nkriminaw lilhom infushom fl-interrogazzjoni li saritlhom mill-pulizija. Iżda fis-sentenza tagħha l-qorti tal-appell kriminali sabet li nkisel id-dritt tagħhom meta ma natawx id-dritt li jkollhom l-avukat preżenti waqt l-interrogazzjoni. Mingħajr ma rat il-filmati tas-sigurtà, il-marki tas-swaba, id-DNA u x-xhieda, il-qorti ddeċidiet li s-suspettati ma jistgħux jinstabu ħatja ta' dan ir-reat. Karl Mifsud Bonnici serva Ministru tal-Ġustizzja mill-2003 sal-2012 u baqa' jirreżisti sal-aħħar li jiddaħħal dan id-dritt minn kieha kritika lokali u internazzjonali. Fil-fatt kien gvern Laburista li daħħal liġi ġdida li permezz tagħhom il-persuni li jkunu qed jiġu interrogati mill-pulizija beda jkollhom id-dritt tal-avukat li beda jieħu sehem b'mod effettiv fl-interrogazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.